L-inġustizzja fil-konfront tal-iskejjel tal-Ingliż jidher li se tkun qed tkompli kif Robert Abela baqa' ma weġibx għalfejn dawn l-iskejjel għadhom magħluqin filwaqt li l-iskejjel l-oħrajn fetħu kollha. Il-Prim Ministru lanqas ma ta' direzzjoni dwar meta se jkunu qed jirritornaw għan-normal dawn l-iskejjel tal-Ingliż. Mistoqsi minn Net News, Robert Abela farfar fuq il-Professur Charmaine Gauci iżda ma spjegax għalfejn hemm differenza bejn l-iskejjel tal-Ingliż u l-iskejjel l-oħra fil-pajjiż. Id-domanda dwar language schools, l-English language schools, weġbita nhar il-ħadd il-Professur Gauci fatwalment skorrett li tgħid li dawn huma magħluqin s'issa huma limitati għal tagħlim online kif huma skejjel oħrajn. Permezz ta' stqarrija il-Federazzjoni tal-Organizzazzjonijiet tat-Tagħlim tal-Lingwa Ingliża f'Malta il-Feltom qalet li qed tħoss li dan is-settur qed ibati inġustizzja min-naħa tal-Gvern. Il-Federazzjoni qalet li dan se jħalli impatt negattiv fuq l-iskejjel għaliex Malta qed tikkompeti ma' swieq li preżentament huma miftuħa u l-istudenti jistgħu jmorru fil-pajjiżi rispettivi. L-iskejjel tal-Ingliż qalu li jekk huma jkomplu jsofru minn din id-diskriminazzjoni se jintilfu eluf ta' studenti. Fil-fatt diġà hemm il-fuq minn 10,000 student li bbukjaw biex jiġu Malta u li ma jafux se jsir minnhom. U sissa madwar 3,000 student diġà ipposponew milli jiġu jistudjaw pajjiżna. U minkejja li fl-2019 biss in-nefqa totali tal-istudenti tal-iskejjel tal-Ingliż kienet qrib il-200 miljun dawn kienu il-kummenti ta' Robert Abela. Tkellmet darbtejn, 3 darbiet il-Professur Gauci fuq dan is-suġġett. U qed nippruvaw inwaqqgħu il-parir xjentifiku naħseb ikun imprudenti illi ninjoraw dawk il-pariri, ninjoraw ir-risk assessments illi saru u nagħmlu ta' rasna. B'kuntrast għal dan id-diskors, fl-aħħar jiem il-Partit Nazzjonalista ddedika parti sħiħa mid-dokument tal-pjan għall-irkupru tat-turiżmu propju għall-iskejjel tal-Ingliż, fejn fost l-oħrajn il-Partit Nazzjonalista propona li tkun introdotta liċenzja ta' operatur ELT bħala liċenzja tal-MTA. Dan fil-waqt li saret ukoll il-proposta li jingħata fond ta' boros ta' studju ta' €50 fil-ġimgħa lil kull student li jażel li jiġi Malta għal kors fil-lingwa Ingliża ta' mill-inqas 12 ġimgħa minn Settembru tal-2021 sa' Ġunju tal-2022 b'limitu sa' massimu ta' €600 lil kull student.